Żdiedu b'6 l-persuni li fiequ mill-COVID-19 f'pajjiżna. Dan hekk kif issa l-każi attivi niżlu għal 68 u b'kollox dawk li fiequ jammontaw għal 413. Dawn id-dettalji ħarġu mill-buletin mediku li waslet is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci li minkejja iċ-ċifri dejjem jonqsu xorta appellat għal kawtela min-naħa tal-pubbliku. Fl-aħħar 24 siegħa saru aktar minn 1000 swab test li minnhom 2 biss irriżultaw pożittivi, anzjana ta' 77 sena u tfajla ta' 24 sena. Fi żewġ każi ma kienx hemm sintomi tal-virus. L-anzjana ittestjat pożittiva f'test ta' rutina li qed isir lil pazjenti li jkunu se jagħmlu xi intervent l-isptar filwaqt li l-mara ta' 24 sena sarilha test wara li sar ukoll lit-tifla tagħha li kellha xi sintomi. Filwaqt li t-tifla riżultat negattiva, l-om kellha riżultat pożittiv għal coronavirus. Is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika qalet li f'Malta bħal kumplament ta' dinja it-tfal jidhru li huma anqas effettwati mill-virus. Dan hekk kif pajjiżna kellna biss 18 każ ta' COVID-19 fit-tfal jew anqas minn 4% tal-każi. Numru ta' pazjenti minkejja testijiet ripetuti li riżultaw negattivi imbagħad irriżultaw li għandhom il-virus minn riżultati ta' CT scan. Dwar dawn il-każi Charmaine Gauci qalet li skont iċ-Ċentru Ewropew għall-Mart Infettiv dawn il-każi jiġu meqjusa bħala li probabbilment għandhom il-virus. Ikkonfermat li każi bħal dawn ma jingħaddux mal-każi reġistrati. Dawn ħafna minnhom ġieli kellna każijiet fejn propju iva il-swab baqa' negattiv. F'dak il-każ aħna nqisuhom bħala probable cases, mhumiex il-confirmed cases, imma aħna nieħdu l-azzjoni wkoll tas-saħħa pubblika. Jiġifier xorta l-persuna jkun iżolat u xorta jsir il-contact tracing. Ħalli aħna min-naħa ta' saħħa pubblika jekk dan kien propju każ aħna nkun nistgħu propju nikkontrollaw ukoll is-sitwazzjoni. Dwar meta beda verament il-virus il-Professur Gauci qalet li ħarġet evidenza tal-ewwel każ irreġistrat fi Franza li jmur lura għal Novembru. Dan ħareġ minn numru ta' testijiet li kienu qegħdin isiru fuq swabs li kienu ttieħdu propju fi ftit pazjenti anka qabel ma propju bdiet il-firxa tal-COVID-19 fl-Ewropa, fejn sabu li swab li kien ittieħed propju f'Novembru ħareġ li kien pożittiv għal COVID. Dan ġara fi Franza u allura hemmhekk aħna suspett li diġà kien hemm il-virus probabbli qiegħed idur. Qalet ukoll li f'pajjiżna kien ġie reġistrat każ wieħed ta' Kawasaki disease, kundizzjoni marbuta ma' ċerti viruses oħra, iżda li l-istess każ irriżulta negattiv għal COVID-19. Appellat biex jekk ġenituri jaraw li tfal jiżviluppawlhom deni jew sintomi oħrajn, għandhom dejjem jirrikorru għand it-tabib.